Każ taqsim il-qalb żagħżugħ ta' 18-il sena minħal qormi li jismu ma jistax jiġi ppubblikat fuq il-mezzi tax-xandir u li għandu problemi ta' saħħa mentali ġie mixli wammetta quddiem il-Maġistrat Charmaine Galea li nhar is-Sibt 14 ta' Awwissu ta' n-nar lil Van bħal qormi stess. Il-qorti wara li rat id-dokumenti eżebiti, il-kondotta ta' żagħżugħ u rakkomandazzjoni tal-psikjatra poġġietu taħt ordni ta' probation u ta' trattament għal perjodu ta' 3 snin. Dwar il-ħlas ta' esperti tal-qorti u spejjeż dwar filmati ta' CCTV, il-qorti qalet li dawn għandhom jitħallsu mill-imputat innifsu. Sudanis ta' 26 sena ġie kundannat 9 xhur ħabs mill-Maġistrat Charmaine Galea wara li ammetta li l-4 filgħodu ipprova jitlaq minn Malta passaport fals. Ir-reat twettaq minn Emmanuel David Odell li diġà kellu l-biljett tal-katamaran li opera bejn Malta u Sqallija mħallas minnu stess. Madankollu l-uffiċjali tal-immigrazzjoni skoprew li l-passaport ma kienx jappartieni lilu u wara skoprew li kien ta' immigrant ieħor illi kien telaq lejn ir-Rumanija. Il-qort infurmat lil Odell li huwa ma setax jiskansa l-ħabs jekk jammetti minħabba li huwa reċediv dan peress li kien instab ħati li jagħmel ħsara fiċ-ċentru tal-Marsa. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ tmexxiet mill-ispettur Lara Butters filwaqt li għas-Sudanis der l-avukat tal-għajnuna legali Daniel Attart. Sewwieq li rnexxielu jaħrab meta l-erba tal-ġimgħa l-oħra prova jimblokka pulizija li kienu qed isegwuh f'Marsa Scala u inqabad b'kilo kokaina ingħata l-libertà proviżorja. Nhar il-ġimgħa huwa kien tressaq il-qorti minżamm taħt arrest preventiv wara li kien wieġeb mhux ħati tal-akkużi. Kurt Buttigieg resident il-Marsa u li għandu 39 sena ingħata l-ħelsien mill-arrest mill-Maġistrat Natasha Galea Xiberras fuq depożitu ta' 7,500 euro u garanzija personali ta' 17,500 euro. Huwa ġie ordnat jiffirma l-asta tal-Pulizija tal-Ħamrun kuljum u li jkun id-dar bejn id-9 ta' filgħaxija u s-7 ta' filgħodu.